Tiltomlok il-fnik, wieħed fil-van u liħor fil-karozza, ma ġejċ għalik biex noqtlok biex narak is-sofri. Hekk allegatament stqar li s-sieħba tiegħu Carmelo Ċantar magħruf bħala d-Durga. Dakinhar li seħħ il-qtil doppju fir-Rabat. Minn filmati minn kameras ta' sigurtà fl-inħawi jirriżulta li d-Durga wasal għal ħabta ta' 11:15 filgħodu. L-ewwel vittma Dennis Mifsud niżel l-alqa bil-van nas-satej u nofsa wara nofsinhar. It-tieni vittma Anthony Aġus tfaċċa l-alqa bil-karozza ftit qabel il-5 ta' filgħaxija. Fuq il-pedana tax-xhieda Agnes Mifsud xedet li la toħroġ ma' Durga 10 snin. Spjegat li l-liq fejn seħħ il-qtil doppju huma tal-gvern imma qegħdin bil-qbiela għandha. Xedet li l-artijiet kienu jieħdu ħsiebhom naħa bina Dennis u naħ oħra r-raġel tat-tifla Anthony. Is-sieħba tad-Durga komplet tixet li l-akkużat kienet tagħtu l-permess biex juża l-biċċa tar-raba li kienet taħdemi. Xedet li t-tilwim beda 3 snin mill-bidu ta' relazzjoni tagħhom meta d-Durga talaba biċċa art oħra biex jonsob fiha. Fawla disa tal-qorti quddiem il-Maġistrat Estrid May Grima xetu koll l-Ispettur Kert Colombo Zara li dakinhar ta' qtil doppju mar fuq ix-xena tar-reat wara li ġie informat mill-Isptar Mater Dei li kien hemm żewġ persuni li qalgħu xi tieri tarma tan-nar ħdejn il-Knisja tal-Kunċizzjoni. L-Ispettur xedt li Anthony kien mejjed fl-art ħdejn karozza man-naħa tal-bieba tax-xufier. Qal li kien motti bliżar u b'kelb tar-razza xiwawa waħdih li bl-inbieħ tiegħu bil-kemm ma ħallix lill-investigaturi milli jagħmlu xogħolhom. L-Ispettur xedt li Dennis instab mejjed bil-qiegħda fil-van fuq is-sit tax-xufier b'ferita tarma tan-nar f'rasu. L-Ispettur innota li fl-alqa kien hemm kamra qed taqbad u li fl-art ra xi dokumenti personali tad-Durga mqattajn. Aktar tard xedt li d-Durga qallu li kienu li qabbad il-kamra billi kellu lodda fiha u marit lil ħadd jużajjielu. Qallu wkoll li d-dokumenti qattaħħom ukoll biex ħadd ma jiġbidlu l-flus. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur qal li wara qtil f'telefonata id-Durga qal lil bint Anthony tiltomlok ja urdina u xedt li kellu diversi telefonati mad-Durga sakemm ġie arrestat fil-Mosta. Matulhom fost l-oħrajn xedt li d-Durga qallu li l-vittmi qabdu miegħu fuq naqra ta' għalqa u li kien ilu jissapportihom. Allega li Anthony rid ikeċċih mill-għalqa. Kompla jixed li d-Durga qallu li l-ewwel spara lil Dennis. Imbagħad staħba wara l-bib ta' garaxx sakemm wasal Anthony. Ħallih jinżel mill-vettura u sparalu 3 tieri. Qallu lanqas tajthom ċans kelli s-center fidi. Fit-telefonati mal-Ispettur ħareġ ukoll li d-Durga beda jeddet li sajniħħi ħajtu bidejh u stqar li dakinhar filgħodu ġielet ma' sieħba tiegħu u keċċitu mid-dar. Fit-tmiem is-seduta fuq talba tad-difiża ta' Ċantar, il-qorti ħattret psikjatra biex jeżamina lill-akkużat u jirrapporta lill-qorti dwar l-istat mentali tiegħu. Il-kawża ġiet aġġornata 16 ta' Settembru.